il-mod kif inrabbu l-klib tagħna huwa importanti ħafna li minn l-ewwel ġurnata li nġibuhom ġewwa d-dar tagħna nibdew nuruhom il-mod kif iġbruhom ġewwa d-dar tagħna, kif jimxu magħna mal-familja tagħna wkoll anke meta noħorġuhom barra. Għal din is-sezzjoni nilqamjen lil Robert Spiteri li huwa dog behaviourist u consultant li jgħallimna ħafna Robert il-mod kif nieħdu ssib il-klieb tagħna dwar il-behavior tagħhom. Robert, kif inti llum? Għaddin. Tajjeb, qiegħed magħna hawnhekk erġajt u llum ħanitkellmu, ħatkellimna dwar il-training tools, tajjeb, u kif wieħed juża it-treats għax forsi xi kultant jgħid u iva hemm ħafna forsi xi persuni jużaw it-treats għalxejn, imma x'inhu l-iskop eżatt tagħhom? Mela, fil-fatt it-treats ha ħafna misconceptions. Fatt bekk xtaqt niddiskutihom nara. Mela, way back, għamur naqas snin lura hekk, qabel it-training kien dak ngħidulu negative oriented, x'jiġifieri, jiġifieri jara l-kelb x'qed jagħmel ħażin u b'xi mod jirredirects biex jagħmlu dak li jiritu, imma qed tuża l-forza, tuża s-saħħa, tuża dejk ħafna. Issa, bdil ħafna speċi ta' sfurzaġni, il-kelb ħajagħmilhom l-affarijiet vera, at the end of the line jagħmilhom. Però ma jkunx qiegħed jitgħallem li jkun qed jagħmel qed jevita li inti ħadd tmissu biċ-ċinga, li inti ħadd iċ-ċowker, ċinga, iċ-ċowker, jew dar affarijiet. F'dak il-każ hemmhekk aħna irridu naraw, ma' żmien bdew jaraw, isma, fil-fatt se tsew, ħanilek ukoll naqra xi ħaġa li kien qalli trainers milli tal-limtin għandhom. Fil-fatt tal-limt ma' trainer għal Kolwoski xi ħaġek Amerikan. U dana għax inti training li nużaw il-metodu jista' jintuża fuq ħafna annimali. Positive reinforcement jista' tkun fuq kollox, il-clicker training jista' jkun fuq kollox. Fil-fatt dana mhux biss trainer tal-klieb ukoll, però u xogħlu oriġinarjament kien trainer tal-killer whales, dolphins, dat tip ta' kien jaħdem f'daw l-aquaparks. Barra minn Malta, ovvjament qed ngħidu l-Amerika. Issa, u fil-fatt kien qalli aħna kollha bdejna ikbar minni, qalli aħna kollha konna bdejna fuq bażi negattiva, x'way back in the past dik kienet. Qalli imma inti qed titrenja dolphin. U speċi ta' iktar minn dolphin killer whale, jgħamur fuq ikbar għax u koll. Għalli, u inti il-killer whale ħazzomma bil-ġuħ, per eżempju, jew mattiji xikel, jew inkella biex jitob dik iżjed. Għallu mbagħad niżlu aħna nagħmlu ħdejha. Għal kien ikollna periklu immens. Eżattament. Għallu kemm il-darba weġġawna, għalli x'huma mbagħad tant jirrabjaw, tant ikunu frustrati, tant mhux qed jifhmu, li ġieli jaqbad u jtieħdi xi daqqa ta' dempja u jozzu li ma kienx l-ewwel darba. Għal ma żmien bdew jaħsbu, jarġgħu jirriċerkaw iżjed u hekk, u speċi ta' mhux huma laqas ivvintaw fiċ-ċentru tagħhom din il-ħaġa, però it was worldwide. Bil-mod imma beda jinħass it-tieġa li training jinbidel. U ma nibqgħux fuq il-ħaġa negattiva, kif ħanagħmluha pożittiva, kif ħanagħmluha sabiħa l-annimal, whichever. Fil-fatt daw il-metodoloġija li qed nuża jien fil-klab tiegħek, fil-klab u fil-Malta Dog Training Services huma kollha pożittivi u huma jintużaw nista' ngħidlek fuq kważi 300 species differenti. Jiġifieri huma riċerkati li anke insetti jgħalmu għal films u hekk li jgħalmuhom jagħmlu ċertu behavior, shaping ta' behavior għal ċertu xiena. Issa, mela x'inhu shaping? Kif ħa taħdem? Meta inti qed tixxejpja behavior, il-kelb irid ikollok xi ħaġa li tinċentivah. Jiena qed immur fuq klieb hawnhekk, ma l-istess kunċett any other species. Mela, anke l-bniedem. Jiena qed mhux ħaddin il-paga mhux ħammur għax-xogħol. Kulħadd. Mela l-kelb irid jaħdem xi ħaġa. Issa, alright, xa xi ħajjaħdem. L-iktar ħaġa naħseb li l-annimali huma jieklu. Is-sib dawk il-ftit li mbagħad ma jmorrux ħafna, li kelb però xorta hemm alternattivi, issa nitkellmu x'tista' tagħmel. Però jien nibdew insib xi ħaġa li jħobb il-kelb tiegħek. Issa, mela il-kelb iridu dal-oġġett, iridu dan it-treat. U jibda jtik behavior. Inti ħadd immarka dak il-behavior, mela, qabadt it-treat u qatt orejtomlu l-kelb, u sempliċement qatt qudiemu. U l-kelb poġġa bl-qiegħda. Issa jew minn jeddu jiġifieri jmetlu xejn. Malli tak dak il-behavior, issa jekk tixtuża clicker, jekk tixtuża xi ħaġa oħra, qiegħ ngħidu ħanużaw il-vuċi biss aħna. Mill-ewwel, yes, sit, treats. Ara di jgħidu la sit. Mela, ara, biex nieħu treat irid nagħmel hekk. U jibda jassoċċja. U bil-mod il-mod kważi inti tista' ma tagħmel xejn. U training isir, tosserva l-kelb tiegħek. Malli jagħmel xi ħaġa, immarka.
Istad marka bek liker, marka bek, u uħut mit-tricks ġieli tal-limom l-om blama taf li kważi tal-limom l-om tkun id-dar tara l-kelpa meċa ħaġa. Yes, good boy. U tu tejta tija komand dik il-ħaġa, tinni mitu tkun konsistenti li dik il-komand jibqa dak il-komand, jiġifieri dik il-kelma tibqa l-istess. U kull minn ħajjinek fi training irid juża l-istess teknik, u l-istess verbal cue, l-istess kelma. Issa, inti ħadibda hemmhekk, jiġifieri issa oħan użaw treats mela ħana. Issa, kelb li ma jmurx ha' treats, tista' tuża toys. Incentivi ħor. Però normalment jiena meta qed nagħlem in-nies ngħidilhom isma' ibdew bi treats. Għaliex it-treats huma low in prey drive. It-toys huma high in prey drive, x'in id-differenza? Mela kieku jkollok tara naqra fin-natura. It-treat hija qiegħda hemmhekk lesta biex nikolha. Ma rridx naqbadha, ma rridx noqtolha. Lesta. Mela kemm tiegħi. It-toy huwa prey. Il-kelb qatt irid jaqbdu. Mela ħadd oħroġ ċertu stinti. Mela l-kelb ħadha minn high prey drive, li toġobna ħafna. Toġobni iktar mill-food drive, però bniedem li għadu jibda training, il-kelb jista' jkun aqra fast iż-żejjed għalih hemmhekk u ma jaħdimx sew. Allora naħseb bniedem li għadu jibda fil-dinja ta' training u hekk, naħseb li preferi jkun ibda treats. Sakemm il-kelb tiegħu jaħdem bi treats. Issa, again, tgħidli żewġ kunċetti hawnhekk. Mela, żewġ domandi li jistaqsuni n-nies, imma ħanħaxxen il-kelb. Ixtrit treats. Konsidri jdek kemm ħatat it-treats ġifieri. Mela, ara, fil-proċess aħna ġieli tkellimna anke waqdem il-programm dwar is-service dogs. U l-kors propju ma qal kien fuq hekk. Issa, it-treats aħna ġieli kelb ma nitmawx, pa inti ma nitmawx, stenna, ma rridx niftieħ ħażin, ma nitmawx fil-bawl. Tajjeb. U l-ikel kollu jieħdu waqt training. Jiġifieri u jaħdem qed intuħ dawk il-kibbles U dak qed nużawhom bħala treats. Tajjeb, jiġifieri l-ikel mhux qed ngħidu treats jiġifieri apparti l-ikel, jiġifieri l-ikel propju tal-kelb qed jingħata bħala treats. Li vera jħobb li ikel. Issa, għax dak li jgħidu ħana dry food insomma, min jitma' dry food jew hekk. Issa, jekk inti tma' dry food, jien ma tantx on a personal note inħobb nuża id-dry food to learn the dog biex nagħlem il-kelb. Għaliex id-dry food mhux ħaj joffri daqshekk ta' inċentiva. Għal normalment jew nixtri treats, però jekk vera vera treat li l-kelb tiegħek iżommu focused xi ħaġa naturali. Biċċa, skużani, biċċa chicken breast, għalija xwija qattaħħa biċċiet u wara l-kelb tiegħek kif jibda jiffoka 10 darbiet iktar minn normal. Jiena nħobb ħafna l-affarijiet naturali. Naturali l-aħjar ħaġa. Hekk għandi nifhem li tajbin għall-annimali wkoll, jiġifieri. Però se tsaw almenu xi ħaġa li mhux joħodha kuljum fil-bawl tal-ikel tiegħu. Għax biex tiskrejalu naqra motivazzjoni. Eżattament. Issa. Domanda oħra li jisaqsuni, mela, alright, mela dik jisaw dik għax ħanħaxnu, tih treats tajbin, boqgħod attenċet tixtri, ma fihomx ħafna starch, ma fihomx ħafna xaħmijiet, tabħanna, wieħed joqgħod naqattent, mela ara x'inti tixtri. Kull prodott li tixtri bil-liġile jkollu l-ingredienti fuq wara. Ara x'inhu huma, mhux ħanallimhom jien fi sens wieħed kulħadd għandu sens komun, ara x'fihom, ara kemm fihom fats. Ara kemm fihom starches u affarijiet dat-tip ta' affarijiet. Ara kemm fihom by-products, derivatives, li forsi kollha mhux ideali għal klib tagħhom. U għamel homework tiegħek. Issa, l-ideali ngħidlek jekk titgħallem kelb aqbad biċċa chicken breast, għalija, ixwija, qattaħħa, u there you go. Kull m'għandek bżonn treats tajbin u pouch tal-ikel. Jiġifieri hawn ħafna llum training pouches iżommu miegħek, jiltrabat maċ-ċontorin, mal-qalziet, whatever, u inti hemmhekk kemm għandek it-treats. Jiena dak meta jkolli papi huwa l-għodda tiegħi. L-għodda tiegħi huma fil-fatt ċinga tajba, li konna tkellimna anke f'programm ieħor għandha tkun ċinga radba, dik hija l-aħjar ħaġa mhux ħadijtu hekk. Kullar komdu għall-kelb mingħajr ma tweġġgħu. Jiġifieri jiena ma tantx inħobb nuża chokers. Vera last resort nuża. Innim ma nuża chokers naħseb xuru u snin. Il-benefiċċju tat-telespettatura x'inhi eżattament choker? Alright, iva għandek raġun. Mela choker hija tkun katina li tintrabat mal-kelb u meta jiġbed ħatalaq. Issa, fil-verità vera noqgħod ħafna lura. Żgur li dik hija my last tool li nuża as a last resort. Jeżistu mbagħad kullar oħra, jiġifieri ma nafx kif għadhom ħallhom on the market, speċjalment tan-nies li ma jafux jużawhom, li huma kullar bil-ponot. Jgħidulhom il-prawn colors. Issib tixtrihom ħafna sejaret fil-pet shops, ma nafx jien. Prawn color huwa kullar li jkollu l-ponot il-ġewwa.
Jiġifieri kelb meta jiġi. Jiġifieri kelb ħajweġġa' mbagħad. Bladun. Malli ma' raġuni jużaw. Dak ikun jrek ma jiġbiċ, il-kelb kemm ma jiġbiċ. Dik ir-raġuni biex dejjem. Ovvjament, tu l-kelb qed iweġġa' ma trid jobdi bil-forsi. Eżatt, imma fil-verità ma jkunx qed jobdi, ikun qed jevita li jweġġa'. Dik id-differenza neħħilu dak il-kullar u kelb ma tgħallem xejn. Plus hekk x'ġara anke biċ-choker bekk ma nafx nuża' għax ħafna dwar biċ-choker ma jiġbiċ. Imma il-connection mal-stimulus object. X'inhi? Għan nispjega għalek naqadi. Mela, għandi kelb u jagħmel għall-klib. Mela jena l-owner jitfallu choker jew minn daw il-pronkerers, even worse. U meta jara kelb dan ħaj jiġbdu. Dak il-kelb weġġa. Ovvjament, mhux ħajkompli jagħmel għal dan il-kelb ieħor, imma il-connection bejnietom x'inhi? Dal-kelb li jagħmel għall-klib jgħid tara jiena kull darba li nara kelb ħa weġġa. Mela żgur ma jridx jara klib bajneħ. Mela ħaġġib għar il-problema. Inti you're not socializing, inti tittaħdem mhux kif ħaddur mal-problema jew tevita, inti taħdem jekk inti ovvjament dak huma quick fixes. Li fi verità you're not fixing. Dik hija xi ħaġa isma' irid insolvija minlum għallum, ara ma jdux jiġbed il-kelb, imma in the long run il-problema ma solvej ċejn, anzi għamilta għar. U jena bekk dejjem ngħid, meta tmurant xi ħadd kif naħdem jiena behaviorist, meta behaviorist jgħidlek isma' daħan solvuha f'darba, jien hemmhekk ngħidlek oqgħod paslura, attent ara x'ħa tagħmel. Għaliex żgur li f'darba ma tissolva l-ebda problema, it will take time. Again, waħda minn din il-ġimgħa, insomma, regolari narhom dawn li jkolli dog aggressive cases. Kelb li ma jmux tajjeb ma klib oħra. Jiena mhux ankun realistiku, isma' il-problema ħadd improvja. Lew net skont l-esperjenza li kellu skont l-età li kun hemm wieħed degrees sakemm tista' timpruvja. Ħadd improvja, inkun konvinti jiena tajjeb diversi nagħmlu ħilitna. Ovvjament imma trid tinvolvi effort kbir mill-owner. Dan irid regolari jagħmel dak l-exercises li aħna ngħidulu biex jagħmel, ilaqgħu ma' klieb, irid jaħdem bil-mod il-mod bi trid. Il-pass ma jridx jagħmlu twil fis-sens. Jiġifieri ma tistax tagħmel il-kelb li għadok aggressiv taqbad mill-ewwel titfgħu qalbu grupp ta' klieb, tibda mill-mod, bil-mod, tibda mit-tul, tibda mid-distanza, tqassar id-distanza. Jiġifieri prova li jitgħallem ma dak jibqa'. Ara b'metodi negattivi. Ma jkun tgħallem xejn. Kull ma l-unika ħaġa tgħallem li jiena ħaweġġa jekk nersaq lej kelb. Ma klib terzqu għom nixlejja. Eżattament, jieħu iktar fit-tul, però mbagħad. Jieħu iktar, sew. Ħajjibqa għaldejjem mhux hekk il-fatt. Jiġri għaldejjem, sakemm ma tinqalax xi problema, I mean accidents happen. Imma dikhom ma għaldejjem ma se tgħallemha. Ti tkun persistenti inti iva, ti tkun naqra żgħira konfidenti f'dak li qed tagħmel fil-kelb, jiġifieri ħafna nies jibdew ma jkunux ċerti, imma ma tihomx tort ukoll, ma jkollhomx dik l-esperjenza ta' bħal kulħadd I mean xaġa ġdida li għom forsi tkun, le, inti tkun konfidenti, if you're in doubt, saqsi l-min jifem, u kelb ma tridx turi tensjoni inti. Per eżempju, ħana ġammur naqra żgħira dok to dog aggression, waħda mill-kompassjoni semmej dan il-case din il-ġimgħa. Naħseb l-owner kienet, jekk ma nilikx 50%, kienet 30% mill-problema. Ir-raġuni għal l-owner kienet tibżaq, meta tara l-kelb tagħha, miexi fi triq, speċi ta' maħħa bit-ċinga, u tara kelb ġej, i kienet tippanikja. Taqbad il-kelb, qassallu ċinga, u anka iju tgħidli, she was getting emotional, kont qed nara kważi tibża, iju titkellem u m'hemmx klieb oħra. Jiġifieri ara dak il-kelb x'emotion se tieħu, kull darba nara kelb qed nara sidi panikja mara kelb il-klieb huma ħżiena. Le, kun kalm, kun konfidenti, ħalli ħin baħt ngħid mela xejn, redirect him, ġibu lejk. Issa, ħafna jgħidu isma' domanda oħra għankompli l-wara li treats. Ħafna jgħidu li roh, ma jiena marriċ li l-kelb tiegħi jaħdem ma' treats. Hemmhekk dika fis-sens iġġib li tbissima, fis-sens inti ma tfissirx li bdejtu fuq treats, il-kelb ħajħdem biss sa' treats. Però vera li għall-ewwel trid tuża ħafna treats. Ma kull pass jiena meta rrid kelb irid inġibu kemm jista' jkun close għal dak li għandi f'moħħi, ma kull ħaġa tajba treat, treat, treat. Trid tuża naqra żejħ ħanuża kelb-messaġġerata, kważi brainwashing. Ġifieri il-kontinu l-ħin kollu. Kontinu, le, biex nagħti pont trizek f'training session daqsta qed nagħmilha quantifying kważi. Biex nagħmel pont trizek f'session daqsta silma. Session ta' 30 minuta jew inqas għax qatt ma naqbiżhom nipprova ma' kelb wieħed. Issa, u meta qed ngħidlek hija ħafna jdu imma dal-kelb jaħdem bissa trizz u hemmhekk fejn dawk it-trainers famużi li jridu jużaw dan negative techniques jitħlu jgħidu għadin. Issa, jiena hawnhekk ħanna kif taħdem. Inti once li bdejtu bit-treats, tittibqa' għalmenu
fuq behavior wieħed qed nitkellem, jien ngħidu ħanagħmlu l-iktar ħaġa sempliċi sitt. Tajjeb. Mela għal xahar ibqa' tieħi treats kull darba li qed tallimilu. Wara xahar imbagħad ibdu dak li tagħmel variations. Mela, ħaddtilu ma' tnejn ma' żewġ sits mhux mal-ewwel sitt. Imbagħad ħaddtilu ma' tliet sits, imbagħad ħaddtilu ma' five, imbagħad ħaddtilu ma' one. Mela kelb qatt ma jaf meta ġejja treats. Mela mhux l-ewwel ittilu ma' waħda, imbagħad ittilu ma' tnejn, imbagħad ma' tlieta u tibqa' tiela. Għax il-kelb fl-aħħar ħajbda jifhem il-logħba. Dan it-trit li jmiss ħajdu kwarta biex itir, tajtqalbi mhux se noqgħod naħdem għaliha. Allura inti x'tagħmel daħħal variations. Daqqa t-tira ma' waħda, unbat ma' ħamsa, unbat ma' tnejn, unbat ma' sitta. Xidu l-iskop? L-iskop jgħalek jgħalek għatma jgħafma daġeja trit. So he'll keep focused longer. Tajjeb. Tafem? Interessanti. U bil-mot il-mot, unbat tibda t-alterna bejn trit u praise. Għax il-praise hija forma ta' trit. Tifraħ bih, iżjel bih, tagħmlu logħba, tista' flok trit tilab miegħu. Jirriferi trit mhux bil-forsi kell bil-forsi, imma l-ewwel nibda bl-ikel għax hija xi ħaġa ta' inċentiv kbira l-kelb. Imbagħad wara xahar li tagħmel fuq dak l-exercise ħan nibda issa nalterna. U l-klipp jibdu jaħdmu easy bla treats, nista' nassigurakom li s-service dogs kollha li qed joħorġu dal-aħħar, mhux Malta x'Malta għadna nibdew fil-ħaġa wkoll imma Malta tajja jiġifieri fuq hekk qed naħdem u anke guide dogs kollha hekk qegħdin jiġu trenjati. Kollha bi treats. Issa dak qed insemmi dal-eżempju huwa. Għaliex ħafna jaħsbu speċi ta' jiddu kemmu bravu dal-kelb jaraw ħaddejju hekk. Hemm ammont kbir ta' training, hemm sena training fuq kull kelb inta l-inqas. Iktar ikun hemm sentejn normalment għax l-ewwel fażi tal-puppies, imbagħad it-tieni fażi tal-adulti, jiġifieri hemm kważi sentej training u sentej kostantement training. Jiġi tajjeb imbagħad il-kelb, don't worry, jekk għandek bloodlines tajbin, jekk hemm health issues. Il-kelb jiġi. So use the right tools, and the tools are ċinga tajba, bla ma tweġġa' l-kelb tiegħek, treat bag u treats, issa tgħidli clicker, bla clicker, dik hija mhux ħa ngħidlek jiena minn xi wieħed li ngħid bil clicker bil-fors. Normalment flok clicker tista' jitkellma, yes, dik hija you're clicking the moment. Qed tuża kelma, tuża marker. Wieħed jara xi preferi. Dik hija up to your choice. U pratikament paċenzja, naħseb waħda mill-għodda li rieti kollha. U l-aħħar ħaġa fuq għadita training hija li inti training sessions titta mill-om osra. And never be greedy, kif jena. Nammetti dak id-difett tiegħi. Greedy jiġifieri, li inti il-kelb tgħid tara qed jaħdem tal-lum, mela wasalna saw, ħanu prova nasal saw, dik l-aħħar ħaġa. Għax il-kelb jista' jkun qed jixba u flok tkun irbaħt saw, tkun tellift dak li kien qed jagħmel sewa. Allura meta taraħ il-kelb qed jaħdem u qed jaħdem sew, wafqu. Mbagħad kompli darbohra. Ħalli inti dak li waqaf dejjem tittieqaf dejjem on a good note. Kull tip ta' training relevanti x'inhu. Keep them short sessions, speċjalment jekk papi. Kelb ara laħseb laqas l-iktar kelb li jiffoka qatt ma titrenjaħ iktar minn 20-30 minutes straight. U dejjem twaqgħu breaks in between. Ej biex fil massimu ta' 30 minuta ta' nofsija. Massimu training ta' 30 minuta is more than enough on an adult dog li kapaċi jiffoka. On a puppy ngħidlek 5-10 minutes iqaf. Mbagħad ħalli tagħmilha pereżempju tliet darbi ġurnata ta' sessions ta' 5-10 minutes. Imma ma tiġi ġġibu li jiġba milli qed jagħmel. Iktar faċli li jkollok papi milli kelb adult qed tiġi biex talmu? Iva u le, fis-sens li papi. Papi vera, jissa qed tibda mill-bidu. Ma jaf xejn u qed tibni fuq li jaf. Però papi il-focus span u l-attention span tiegħu hija iqsar. Plus li huwa ħafna iktar distractable f'ħafna affarijiet, kollox ġdid għalih, kull rieħa ġdida, kollox huwa ċans għall-logħba, għandu ħafna mhux health issues il-kelma eżatta, għandu ħafna xitelfu wkoll fiżikament għax qed jikber, jista' jkollu xi uġieħ, jista' jkollu ta' snin, ara għadu, hemm affarijiet xi telfu. Però vera, papi ovvjament jisu ma jaf xejn u jista' tibni ħinti. Meta jkun adult, il-kelb jista' jkun ġaġġi b'set ta' esperjenzi. Allura trid jisek tnissieħ l-esperjenzi jew kif kien mgħallem qabel. U bil-mod il-mod tintroduċi training techniques ġodda. Però fil-verità jien onestament ma tagħmilx differenza li trenja kelb. Jekk hux papi jew kelb adult. Le, waħda mill-affarijiet, pereżempju issa ħanibdew kalla jrid żewġ service dogs għaw qegħdin naħdmu fuqhom bdejnihom għandhom dik is-sena u nofs. Ovvjament kienu papis diġà bdew xi ħaġa żgħira, però l-formal training
fuq service dogs jiri fil-klip. Jamlu bħala klip adulti. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna Robert, interessanti immens fassoltu. Jekk tidu xtiqu tagħmlu xi domandi lil Robert kif ukoll il-mistiedna li kolli fil-programm tistgħu tagħmlu dan permezz tal-Facebook page Madagascar Id-Dinja tal-Annimali. Waqfa qasira, pawża qasira u nkomplu bis-sezzjoni li jmiss.